L-għada li Transparency International poġġiet lil Malta wara pajjiżi bħal Bhutan u Rwanda fil-perċezzjoni tal-korruzzjoni, il-Ministru tal-Ekonomija Edward Cicluna ammetta li dan qed iħalli impatt negattiv. Dawn l-ajdut u dawn il-dana qed ikollhom effett ħażin fuq pajjiżna u sfortunatament ma jagħmilx ġid xejn għal pajjiżna. Madankollu għal aktar minn darba l-Ministru farfar minn responsabilità u minn flok waħħal fl-qdiet mhux governattivi fost oħrajn għal dan ir-riżultat negattiv. Hija sfortuna, naħseb li ħadd ma jieħu gost biha xejn minn dan. L-isfortuna hija li dawk il-movimenti, persuni, għaqdiet, networks li qed jippruvaw jagħmlu ħsara kbira u għadhom jagħmlu ħsara għal pajjiżna qed jirnexxielhom ibidlu l-perċezzjoni billi jagħmlu ċertu stejjer f'ċertu gazzetti speċjalment internazzjonali. Fl-istess waqt li jgħid li r-rapport huwa bbażat fuq xnijat jammetti li f'pajjiżna għandna l-ħasil tal-flus, wieħed mill-indikaturi li jikkalkula Transparency International. Ma nistax ngħidu li aħna f'pajjiżna m'għandniex money laundering, imma huwa sta l-istituzzjonijiet li jaraw. Il-Ministru Cicluna saħansitra prova jiġġustifika li l-Gvern Laburista dan biex jieħu azzjoni quddiem skandli serjissimi, għalkemm jammetti li Pilatus mhuwiex l-uniku bank f'pajjiżna li qed jaffaċċja allegazzjonijiet ta' din ix-xorta. Mistoqsijek pajjiżna għandux biss allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu dan huwa l-mod kif weġibna l-Ministru. Sissa ma kanna sissa l-ebda dana għandna banek oħrajn illi qed jiġu investigati u jekk hemm unsibu li fil-fatt kif qed jiġi rapportat qegħdin isibu se jiġu jgħaddu mill-proċeduri li għandu jkun hemm. Il-Ministru Edward Cicluna għadda dawn il-kummenti mumenti biswara li f'konferenza tal-aħbarijiet ftaħar dwar kemm għandna krejnijiet madwar pajjiżna. Iktar iktar dawk li huma jaraw li hemm riserv, iktar qegħdin bħalma naraw il-krejns għandhom mushrooming madwar Malta. Dak huwa sinjal tajjeb.